Min jekk mhux hu? Min jekk mhux hu? Min jekk mhux Romelu Lukaku? Fiorentina wieħed Inter tnej logħba li intemmet bil-ħin barrani kwalifikazzjoni għal kwarti tal-finali tal-Koppa Italja ma qabel ma nitkellem ftit fuq il-logħba parentesi żgħira fuq l-allegat beħ tat-tim min-naħa ta' Suning. L-unika ħaġa nixtieq ngħid fuqha din bażikament hija li fl-opinjoni tiegħi għall-inqas Suning irid jinvesti imma il-Gvern Ċiniż rabat idejn il-proprjetarji tagħna għaldaqstant għallhom ma tistgħux tinvestu flus barra l-pajjiż għaldaqstant Zhang naħseb li ma kellu ebda tieq oħra ħlif li jbih it-tim nisperaw li għall-inqas ikollna xerrejja li ikunu mhux biss disponibbli b'mod ekonomiku iżda li wkoll jgħinuna forsi m'għandhomux ma nġibu xi bekkerejn lura lejn il-kwartier ġenerali tagħna f'Via della Liberazzjone, parentesi magħluqa fuq dak li jidħol il-kwistjoni tal-beħ tas-soċjetà li anki f'dan il-video ħassejt li kelli ngħid tiegħi fuq għad il-biċċa tax-xogħol Fiorentina Inter. Ma ħadx pjaċir li kellna mmorru għal-ħin barrani, ħankun onest għaliex pretendejt li l-logħba nagħlquha fid-90 minuta biss il-Vjola kienu reżiljenti, aħna kellna dak l-aħħar ballu li nies kellna ħafna dijat tajbin imma l-final touch ma kienx hemm u l-logħba ġiet kif ġiet. Ħadd pjaċir li skurja Vidal l-ewwel gowl tiegħu fl-aħħar nispera li dal-gowl jgħinu forsi jinfetaħ. Xi ftit il-penalty kien biex nkunu ċari u tondi għal darb'oħra kurjuża kif ma taħx Lautaro iżda l-importanti jiteħ min itieħ jista' jiteħ anki il-Kaiser Ranocchia il għaliex l-importanti illi minn ħajmru wara 11 metru jitfa' li dak il-ballun ġewwa. Kif fil-fatt tagħmel turu l-lager illi sa fl-aħħar jiskurri l-ewwel gowl tiegħu bil-flok tal-Inter. Il-gowl tal-Fiorentina kien gowl sabiħ u naħseb għal darba se jkolli nagħlaq għajnejja u ngħid li il-gowler seta prova jmur għalih imma xorta naħseb ma seta jagħmel xejn biex iwaqqaf il-gowl tal-Fiorentina. Mill-bqija rajt Inter li offensivament konna tajjeb. Ir-rol il-ġdid ta' Eriksen nixtieq nara żjed minnu f'logħbiet oħra ma t-tama tiegħi hija li kontest ma jerġgħux jitfgħu fuq l-iskaffa u li nerġgħu narawh biżjed regolarità jekk mhux il-logħba li jmiss il-logħba tal-wara. Għaliex jiena nemmen li għadni nemmen fit-talent Eriksen u għadni nemmen li l-maestro jista' jkun plejer fundamentali għad-difiża anzi għall-midfield u anki għall-iskwadra in ġenerali tat-tim tal-Inter. Biss il-logħba nistgħu ngħidlu li daret fil-vers il-ġust u nsibdew deħlin it-titolari daħal Hakimi u mbagħad daħlu Barella li tassista ħafna l-sinjur ħanżir li għandi fuq l-isfond illum u bħas-soltu jekk tagħti nofs ċans il-Lukaku dan mhux se jgħidlek mhux se jaħfer u ser jitfa' ġewwa. Tajjeb li ngħidu li sa ċertu punt hija ftit inkwitanti għal fatt li jekk ma jkunx hemm Lukaku ma nirbħux tkompli tikkonferma il-Lukaku dipendenza li għandna iżda min-naħa l-oħra wieħed ma jistax ma jgħidx illi f'Romelu għandna plejer deċiżiv ma' diversi superlattivi li naħseb diġà tkellimt fuqhom f'diversi videos u se nirrepeti. Koppa Italja issa fis-27 ta' Jannar imisna derbi ieħor u l-bieraħ il-Milan għaddew bil-penalties ukoll minn fuq it-Torino. Fuq dik il-logħba iżda nitkellmu iżjed tard. Issa wara li sa ċertu punt għaddejna buċċilġiet il-logħba kontra l-Fiorentina nħarsu lejn il-logħba ta' nhar il-Ħadd. Il-logħba Inter Juventus dik li għal ħafna Maltin sew minnaħa u sew minn oħra hija l-final ta' Champions League iżda li għalija hija sempliċement logħba oħra tal-kampjonat. Issa mbagħad nitkellmu fuqha fid-dettall nhar il-Ħadd li ġej għax insejt ngħid xi ħaġa oħra fuq din il-logħba wkoll.
Plejer ieħor li kien tajjeb ħafna llum kien l-14 li anke beda jressaq diversi ideat li puntwalment l-attakkanti tagħna ma leħqux, ovvjament fejn hu tiegħu dan il-plejer nisperaw xorta waħda li l-lum 13 ta' Jannar sal-31 ta' Jannar jinstab xi xerrej li jista' jqanfidulna l-barra imqar għall-kaxxa kini. Inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed kontenut fejn jidħlu video logs kif ukoll għada fit-8 jkollna t-tieni programm mis-sensiela l-intervista fejn fih ukoll se niddiskutu l-partita bejn Liverpool u Manchester United, il-partit issimha ta' nhar il-ħadd li ġej. Għaldaqstant jekk tridu tagħmlu like fuq dan il-video u subscribe fuq l-istazzjon tagħna għal biex anki intom kif jitilgħu il-videos ikolkom ukoll aċċess għalihom. Klik. Kontenut ġurnalistiku fuq il-paġna uffiċjali tagħna ta' Facebook, kif ukoll fuq is-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com. Klik hemmhekk ukoll. Segwu wkoll il-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing għal dak li huma l-aqwa fejn tidħol Formula 1 virtwali, kif ukoll ejjabet.com għal min irid jilgħab l-aqwa kwoti b'mod responsabbli. Kif tlestu minn dan kollu bħalma dejjem ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. Il-kumplament tas-serata tajba ħbieb u narakom għada fit-8 għall-programm l-intervista.